Ivan Vassallo huwa wieħed mill-kandidati approvati minn Lorenz Gonzi li nhar is-Sibt 10 ta' Marzu ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ. Kandidat li fis-27 ta' Lulju li għadda kiteb artiklu fuq sit elettroniku bl-isem ta' Papale Papale jattakka b'mod aħrax lil Sajru Sengerer. F'dan l-artiklu huwa ddeskriva l-attitudni liberali lil Partit Laburista ħa fil-konfront ta' persuni omosessuali bħala waħda li xeħtet lil Partit Laburista fadira tajn. Huwa ddeskriva lil persuni omosessuali bħala diżgustanti u tal-mistħija. One Use prova jieħu ir-reazzjoni ta' Vassallo. Għawet tirreferi għal valuri omosessualisti. Qed naqra lek kelma b'kelma, da mhux il-klim tiegħi, dar klim li ktibt inti. Jien kont l-ewwel rat qed nitkellem fuq xejdu għal kif nabat ngħid, għal xejdu kif nabat ngħid, mhix ma l-ewwel dik kienet biex nitkellem ma' xejdu il-website huwa magħmul għal dak xejdu l-iktar biex nagħti viżjoni ta' biex in-nies li hemm fl-Italja jkunu jistgħu jifhmu. Vassallo jaqbel mal-prinċipji tal-lemin estrem u l-Italja faxxista. Fil-fatt kien qal li x-xewqa tiegħu hija li l-emblema tar-Repubblika Taljana faxxista issir ukoll l-emblema tar-Repubblika Maltija. Vassallo jikteb ukoll b'mod frekwenti bit-Taljan u rrefera diversi drabi b'nostalġija lejn il-politika nazzjonalista faxxista ta' żmien Erik Mizzi. Dan mhuwiex l-unika kandidat tal-Partit Nazzjonalista li ħaddan valuri estremi. Ftit tal-jiem ilu, One News ikkonferma kif il-Partit Nazzjonalista reġa' ċċetta lil Alexis Kallus, persuna b'valuri razzisti u li qabel pubblikament lill-Laburisti jindifnu fil-miżbla. Lorenz Gonzi, kemm Ivan Vassallo kif ukoll Alexis Kallus huma ż-żewġ kandidati li jirriflettu il-valuri tajba tal-Partit Nazzjonalista. Għamlilkom l-appell biex tgħinu lill-kandidati kollha, tħallu lil ħadd barra, kull kandidat ġdid jew inkella b'esperjenza, qed joffru s-servizzi tagħhom, jistħoq ilhom l-għajnuna.